Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li magħlu tal-la u laqta fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Miegħek ukoll. Issa qegħdin naħdlu sewwa f'din il-ġimgħa. L-erba' tal-ġimgħa Marzu. Għada niċċelebraw 5 ix-xirka il-ġimgħa l-kbira u mbagħad sibtilet. Ejjew f'dan momenti. Dak li Ġesu se jgħidilna llum waslet is-sija tiegħi. Wasalna biex niċċelebraw dawn it-3 ijiem verament fejn Ġesu jingħata għalina. Dak li għadna kemm smajna il-mużika ngħada li turbe. Tħalli xejn jitgħallek, tħalli xejn ibeżżek min għandu l-Alla ma jonsu xejn. U dak li qegħdin nagħmlu f'dan momenti. Niftħu qalbna għalih, niftħu qalbna l-Ġesu l-iktar darba importanti, essenzjali, il-Qudis. Ejjew narfu in-nuqqasijiet tagħna. Illum nixtieq nitlobnu speċjali. Ġesu jkellemna fuq it-tradiment. Ta' kemm il-darba aħna ma żammejniex il-fedeltà sieqa tagħna lih. Nistqa' l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jingħadem ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirjieti tiegħek, bl-akbar tiegħek għalhekk intlob l-Qadsa Marija dejjem veġni. Il-lanġ qaddisin kollha u lilkom ħuti xtobba lija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox. Jaħfrinna n-nubietna u jwassana għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Antifona tal-Qudis. Fl-isem ta' Ġesu fis-sema u fl-art u f'keħl-art. Ir-rejja kollha jinżlu għal-kub tiegħhom għax il-mulej obda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Ġesu Kristu u l-mulej għall-glorja tal-Missier. Nitolbu. U Alla inti biex teħlisna mis-seta tal-għadu tagħna. Rid li ibnek jieħu l-mewt tas-salib għalina. Għatilina għaddejja tiegħek il-grazzja tal-qawmien għal-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu salta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għal il-ktieb tal-profeta Iżajja. Sid il-mulej ta' ninsien ta' wieħed jitgħallem biex nara f'nejn li laqjien b'xi kelma. Ta' kull filgħodu laqajjim lil widinti biex nisma' bħal wieħed jitgħallem. Sid il-mulej fetaħ li widinti u jiena ma webbisx rasi, ma rġajtx lura. Tajdari lil dawk li kienu jsawtuni, ħaddejja lil dawk li kienu initfuli il-ħiti. Ma ħbejtx wiċċi mit-tajjir u l-bżid. Sid il-mulej jgħajni, għalhekk ma nitħawwaġġ. Għalhekk għamilt wiċċi b'ħażniet. Jien naf li ma jkollix innix nistħi. Dak li għamel ġustizzja miegħi jinsab fil-qrib. Min se joħodha miegħi? Ħanoqogħdu għall-ħaq flimkien. Min hu kontrija? Ħajersaq lejja. Ara, sid il-mulej jgħinni. Min se jagħtini t-tort? Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajn il-Alla. O Alla, fil-kobor ta' tjubitek weġibni. U Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Għax minħabba fik jiet nilqat maqdir u l-mistħija tiksili wiċċi. Sirt barrani għal-ħuti u li tommi ma jarfunix. Għax il-ħeġġa għal darek fnietni.
it-tajjir ta' min jajja lilek waqfuwi, u Alla. Fil-kobor ta' tjubitek weġibni. It-tajjir qasam li qalbi u fnieni. Fittixt min jadilni u ma sibt il-ħadd. U min ifarraġni u ma kelli l-ħadd. Tawni bikel il-velenu, sqewni l-ħall meta kont bilaċ. U Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Infaħħal l-isem ta' Alla blana. Inkabru mbagħna ta' raħt il-ħajr. Ek jaraw l-imsejkna u jifirħu. U tagħmlu l-qalb intom li tfittxu lil Alla. Għax jisma' l-fqajrin il-mulej ma jistmelx l-imjasrin tiegħu. U Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Islim għalik, sultan tagħna. Int biss ħennejt għalina fl-iżbalji tagħna. Il-mulej ma'kom Miegħek ukoll. għarib l-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien wieħed mit-tnax jismu Ġuda l-Iskarjota mara il-qassisin l-kbar u qalilhom. Xi tridu tatuni u jiena nagħtikom il-Ġesu f'idejkom. U huma taw 30 biċċa tal-fidda bħala ħlas. Minn dak il-ħin beda jfittex okkażjoni tajba biex jagħtihom lil Ġesu f'idejhom. Fl-ewwel jum tal-għażmi id-dixxipli resqu lejn Ġesu qalulu. Fejn tridna nħejjulek l-ikla tal-Eid? U qalilhom morru l-belt tant-Titani u għedulu. Għallek li ma'allem is-sija tiegħu waslet. Jinsa nagħmel l-ikla tal-Eid għandek ma' dixxipli tiegħi. Id-dixxipli jagħmlu kull ma ordnalhom Ġesu u ħejjew l-ikla tal-Eid. Għal-ħin ta' filgħaxija għadu fuq il-mejda flimkien ma' 12 u waqt li kell qal tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jitradini. U ma bdew jisewqu qalbhom ħafna u kull wieħed minnhom beda jsaqsih jaqgħu jien mulej. U Ġesu weġġibhom. Dak li jmitt idu u jbill il-ħobż fil-platt wieħed miegħi dak li se jitradini. Bin il-bniedem imur kif hemm miktub fuqu. Ma ħażin għalih dak il-bniedem li permess tiegħu bin il-bniedem ikun moti f'idejn li tewwa. Kien ikun aħjar għalih dak il-bniedem li kieku ma twieled xejn. Qabel Ġuda dak li tradih u qallu jaqgħu jien Rabbi u jiġbu Ġesu. Int qiegħed tgħidu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu.
disċipli staqsew il-Ġesu għalulu fejn sejjer tagħmel l-ikla tal-Eid. Waqt li trajt il-Vanġelu, ħassejt li intom qed tgħiduli imma inti Fader sejjer tagħmelhom daw it-tliet ijiem. U jiena ngħidilkom daw it-tliet ijiem li ġejjin, ħamis ix-xerka, il-ġimgħa Bazza u Sibt il-Għid. U jien ngħidilkom il-mulej provdilna kappella fejn għadha tkunu qegħdin issegwuna minn hemmhekk. Imma mbagħad Ġesu jgħidilhom morru għand it-tali. Ma ninsewx qegħdin Ġerusalemm. Ħafna nies imorru biex jiċċelebraw l-Eid biex issib post ma tkunx ħafna faċli. Imma Ġesu kien ġiġa ħaseb għal din is-sija. Min hu dak it-tali? Dak it-tali li ftaħlu l-bib. Dak it-tali li taħ il-kamra. Dak it-tali li kella titwaqqaf fih l-Ewkaristija. Ftit li xejn għandna minnu dak it-tali. Imma jien għandu lejk u ngħidlek. Trid tkun dak it-tali. Trid inti tkun dak li inti tiftaħ il-bieb għal Ġesu biex jagħmel l-ikla tiegħu għandek. Ifmuni tajjeb mhux qed ngħidlek biex tgħid xi saċerdotu jiġi jagħmellek l-Ewkaristija d-dar m'iniex qed ngħidlek. Qed immur iktar minn hekk. Qed ngħidlek trid tkun dak it-tali li inti tiftaħ il-bibien għalih u dak li għandek taqsam miegħu. Jiena waqt li qed naqrah u nitlob fuq dal-għodu weekend qed kemm nixtieq inkun dan it-tali li jiena niftaħ il-bibien għal Ġesu. Imma Ġesu f'daqqa waħda waqt li jkun qiegħed jiċċelebra lejt tal-lejt partikolari ħafna twaqif tal-Ewkaristija. Jgħidilhom daw il-kliem tassew ngħidilkom wieħed minnkom se jitradini. Bħalma qrajna l-biera, imma llum qed nisimgħu r-rakkont ta' San Mattew fuq għadi. Inxtejt, kieku Ġesu qiegħed għawdejk u jgħidlek, tkunu kollha flimkien wieħed minnek, wieħed minnkom ta' ġewwa l-iktar ta' qrib. 12 se jitradini. Jiena naħseb li bħal 12 kienu sinċera u għalulu jaqgħu jien mulej. U ma kienux qed jgħidu ħażin. Għax veru kollha kemm huma tradewh. Tgħidli Ġwanni baqa' sas-salib, iva. Imma fil-mument meta talabhom biex jitolbu, Ġwanni wkoll rabat. It-tradiment. Kif jista' jkun it-tradiment tiegħi u tiegħek ma' Ġesu aħna li qegħdin iktar ġewwa miegħu. Aħna li narfuh iktar sewwa. Fil-mument li jitlobna xi ħaġa. Fil-mument li jitlobna biex nitolbu, nibqa' rieqed bħal m'għamel Ġwanni. Fil-mument li jitlobni biex jiena nagħti x-xhieda tiegħu ngħid il-verità, nibqa' siket. Fil-mument meta qed jitlobni idejja biex jiena ngħinu, ngħidlu ħajjejt. Qed nibsa, issa daqshekk. Imma jgħidli issa waqt li jien qed nitolbok.
interessanti tal-Vanġelu kif il-bniedem li kellu jitradih kien Ġwanni, kien Ġuda, skużawni. Kien Ġuda, skużawni, qed inkun ċar. Jaqgħu jien ma qallux mulej imma Rabbi ma kellux dik ir-relazzjoni tiegħu. Bħala mulej. Jaqgħu jien. Rajt testi bl-Ingliż li jaħsduk meta taraw kif inkitbu. For sure not I. Kien ċert li musu. Ara x'ipokrazija. Ara x'kitbu. U Ġesu jgħidlu. Inti stess qed tgħidu. Jiġifieri l-espressjoni lodija u kif int sejjer titradini. U li Ġesu nitolbuk illum biex hekk jista' jkun tina l-qawwa. Ħalli min ma nitradukx. Imma nkunu fidili hekk. Innilkom biex tresqu l-intenzjonijiet tagħkom. U dal-momenti sejrin waslu. Għal dawk kollha li l-ħniena infinita ta' Alla tfixkilhom għaliex il-ħajja tefatilhom ħarsithom fuq il-kompromessi u issa f'dan il-mument li fih nebda kompromess ma' jreġi uħossuhom mifxula. Nitolbu għal ġoj persuna li aktar xieda fl-aħħar żminijiet ta' ħajjitha. Nixtieq nitlob għall erwieħ li ma jimpurtomx minn Ġesu. Nixtieq nitlob għal dawk in-nies li qed iħossu l-ispirtu tal-mulej fihom biex jaċċettaw is-sejħa tiegħu u jindmu. Nitolbu għal persuna li reġgħet pożittiva għal leukemia. Persuna qed tgħidilna biex nitolbu għal konverżjoni u għaqda fil-familja tagħha. Għazziju tiegħi li ma jinsabx tajjeb u forsi qrib il-mewt. Dear Lord, please help my children to recognize your goodness and to stop being lukewarm
Please set their hearts on fire for you. Nitolbu għal konverżjoni ta' familja, ta' persuna u ta' dinja kollha. Nitolbu għal daw kollha li qed jibżgħu jersqu lejn il-mulej minħabba l-fatt li ilhom snin ma jersqu lejh. Nitolbu biex in-nies jemmnu f'Ġesu li hu biss il-ħelsien tagħna f'dan it-tiġrib. Ħossibna Ġesu. Għal missjonari u saċerdoti u d-dinja kollha. Nitolbu għal familja tagħna biex il-bambin iżomm idej fuqna u fuq daw kollha li milqutin mill-virus biex jgħaddi kollox b'wiċċ il-ġid. Nitolbu għalina. Slim għalik, Marija, bi grazzi mlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Umana, Tkobalina mit-timbin, issa u fil-sija tal-mewt tagħna. Amen. U dawn kollha li batuna messaġġi oħrajn. Fosthom Pieru u Mary, Malin Saliba u dawn kollha li talbuna qed talbhom bi Kristu Sidna. Amen. Nantu għall-offertori. Bilek inti mulejna tal-ħolejkon. Għax fit jubilek tajtna l-ħoms li n-nofrulek. Frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu s-sir għalina il-ħoms tal-ħajja. Bilek għala għandi. Bilek inti mulejna tal-ħolejkon. Għax fit jubilek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek. Frott tad-dili għaw xogħol il-bniedem li minnu s-sir għalina il-xogħol tar-ruħ. Bilek għala għandi. Il-għana mulej għalla tana. U li unid ma' utimek. Għamel kon joġbuk da sakrifiċ. Li sejjena frulek. Naddafni mulej għazunit. U d-nob tiħaj. Naħili. Itolbuħuti sabiex dan il-sakrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier u li jista' kollox. Jibqa' mulej li tgħid sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' isma għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Tistgħu tqumu bil-jefla. Ilqa' mulej is-sakrifiċċju li se nofrulek. U fil-dina tiegħek għatina li niksbu l-frott ta' kull ma qegħdin nagħmlu. Ġie il-misteru tal-passjoni tajlek li jgħixu s-salta għal-dejjem tal-dejjem. Amen.
Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfu qlubna l-fuq. Nerfgħu lejn il-mulej. Nizuqaj mulej għalla tagħna. Hekk sewwa xira. Sewaw xieraq tassew mulej mis-simpatis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem ukollhom kienu jroddulek ħajja. Għax bil-passjoni ta' jibnek li salvatna. Il-bed minn kollha għarfu jħossu li għandhom jistqarru l-kobor tiegħek. Meta bil-qawwa tal-ħaġeb tas-salib sar ħabb mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu msallab. Għalhekk mulej għandna wkoll mal-anġlu qaddisin kollha tiegħek. Infaħruk u farbir intennulek. Għaddis, mulej għalla tal-eġerġti. Ismawit u l-għadmija bil-glorja tiegħek. Wasanna fl-oli ta' smawit. Mbirek minn ġej f'isem mulej. Wasanna fl-oli ta' smawit. Istaw noqdu għarkom dejna, min ixti. Ija mulej ġessa. Idħoli intalija. Tant għandna bżonna f'damija. Għaddis ta' sewint mulej. Inti lajna ta' kol ġusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn offerti. Bil-barka tal-ispietu tiegħek. Biex isiru għalina l-ġisem. Muddan ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-meta kien se jingħata biex mirrajħ ibati. Ħal-ħobs. Għaddi l-ħal. Qasam. Tali dixxibli tiegħu qal. Ħudu. U kulu l-kol minn dan. X'dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara l-ikla. Ħal-kalċ. Reġa raddelaj. Tali dixxibli tiegħu. U qal. Ħudu. U mhux ħarbu minnhom. Għax dan huwa l-kalċi ta' denna. Tal-bati ġdid li jibgħalek. Id-demi xeri tal-ikom. U għal-ħafna.
سنة تانية غير نفرك الدم اللي زيت بريتسيوس تخلي بنتي فينتك فلمكي مربوطسكم al conversioni talmente ولي جسم تخلي نبدأ فترة دمك تنشتري عشان ما مش مخبط برميدي الوقت ياتي خيطو الغبيبو ندرعو جسم ندرعو بفتر مبادي ونعرفو القبر تعلم خبطي دانو المستero dal vita salvanai il salvatore da te salibu amenti inti fiti وعليك احنا نعملوا دعم تفكيرات الموت وضمين تسيدنا جيسو كريست نفرو لك مولي الخبز تالخية والكانشي تا salvazione نردو لك خاين تاليوش بدل انا قدامك مش نترك ويتش كنت انا نتوربو الاسبيريتو سانتو يقعدنا في جسم واحد لينا اللي ناخدو سم الجسم قدام كريست افتكر مولي بكنيسيتك مشاهدة والدنيا وانت في المحبة في مكيمة بابا فرانشيسكو ولا جيسكوف تانا تشارلز لسكوف جوزيف لأتيانو كاردينالي سويت لي خاتنو الفيدي فيرا وكاتوليكا لأنتيونا الأبوستل افتكروا كل فوتنا اللي رادوا بيتاما تقومي افتكر في الميتين كلنا دخلوا قدينا في الدعاء وتسبتك خينا لينا الكون يطبوكو واتينا كل الوير ترايا تدين يمكن ما ماريا الفيشن ماتسا وما لوانا ولا بوستل ما سان جوزيف ما سان باو سينا ما سان جورج بريك ما سان بينيديتو ما البياتا ديوتاتا li jieġbu l-biberija tiegħek sa mill-bidu tat-dinja. Għamel li magħhom ifaħruk u nsabħuk Ġesu Krist. Hemmhekk. Bi Krist. Ma' Krist. Fi Krist. Jiena talilek għalla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispiritu Sant. Kull ġieru glorja. Għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. U flimkien tal-buntat li għallimna Ġesu stess it-talba tal-fiduċja tagħna fih f'Alla missier. Missiena li inti f'ismawiet jitqaddes ismek. Tiġi sant natek ikun li trid int kif is-sema hekk ta' fl-art. خبزنا ta' kuljum, għatina l-lum. Għafrinna d-nubietna, ma nafru minnu għati għalina. La taħħalnix fil-tiġrib, Istaħlisna mit-tenina. Eħlisna n-torbuk mulejn minn kull tani. Għatina fit-tieba u ninatijek il-paċi fi żmienna. Biex nkunu ħilsa dejjem mitnub. Imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miċja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Għax tiegħek is-saltna l-qawwa u l-glorja għal-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għed l-apostli tiegħek. Inħallilkom islim. Natikom islim tiegħek. Tħares lejn bietna. Iżda ħares li l-fidi tal-Knisja tiegħek.
Għati jaslu laqda li inti trid fiha li tgħixu s-santa għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xulxin. Paċi magħkom. Ħaruf talla li tneħħi nubiet ta' dinja. Ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet ta' dinja. Ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet ta' dinja. Għatina l-paċi. Ġesu Krista li talbok li din it-qalbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx ta' kundanna għalija. Iżda fil-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħassib u l-fejqan ta' ruħi u ġismu. Dan u ġessu, dan u l-ħaruf talla, dan u għada kien jaffidnu bejt ta' dinja. Mulej ma jistulix. Mulej ma jistulix tidħol taħt is-saqf tiegħek. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun il-fejqa. Assija. Dan hu l-moment fejn għandna nagħmlu it-qalbina tax-xewqa. Inti taf li nkunu qegħdin nistennewhom dawn il-momenti Mulejtis. Ħadna sehem il-qudisa b'dan il-mod. Ejja nafu li kieku qegħdin preżenti fil-qudisa. X'differenza. Imma dawn huma ċirkostanzi li ngħix. X'differenza li kieku qegħdin nirċevuk verament. Imma dawn Mulejtis jixtiequ jemmnu fik, jafdawk, jħobbuk. Qed iduru lejn fil-momenti. U bħalma dak it-tali fetħallek il-bibin biex jagħtik
biex tagħmel lejt. Daw qed jiftħulek qalbhom biex inti tinżel fihom. Tihom dawk il-grazzi, il-qawwa, dik il-kuraġġ biex jirbu l-biża, biex jibdu it-taħwit u il-qalb. Inti taf ma jgħidissu li huma jittamaw fik u jixtiequ jgħixu ħaġa waħda miegħek. Idfa' l-grazzi tiegħek Ġesu. Qegħdin fil-ġimgħat. Idfa' l-grazzi tiegħek. Grazzi ta' maħabba. Ta' żożija. Hekk tagħmel fina il-preżenza ħadisa tiegħek. Biddilna fik Ġesu. Ġifixxi djufijiet, l-attitudnijiet umani ħsiena. Kabbar fina il-virtujiet tiegħek. Kabbarhom għalih. U speċjali l-umiltà, l-obbedjenza, ir-rasa, il-ħlew li jien kollu jispikka anke fl-iktar momenti bsin tiegħek ma ngħidis. Jibqgħu hemm, anzi jifflorixxu. Ibqa' magħna. Ninħatu miegħek Marija. Mexxina rabbanna minn jiena midin bniedem. Nġeddet fidejk jom immakulata l-wedijiet tal-mumutija tiegħek. Jiena nixħat il-Satana. Niddeċidi li nimxi wara Ġesu Kristu ta' min qrib minn qabel. Marija, jiena nagħtik qalbi. Jekk jogħġbok qabbada bin-nar tal-imħabba Ġesu. Għamilha dejjem iktar attenta għal ġbili għandu għall-imħabba u l-irwieħ. Żomm il-qalb tiegħek fil-qalb sabiħ tiegħek. Biex bekk inkun nista' nħobb il-Ġesu u l-oħrajn bil-imħabba perfetta tiegħek. Marja. Jiena nafta kompletament li nifsi lilek. Ġismi u ruħi, ġid tiegħi kemm interjuri f'kol esterjuri u anke l-valur tal-ġid tal-azzjonijiet tajba tiegħek. Jekk jogħġbok. Għamel jiena b'dak li jien u dak li għandi nkun dejjem jogħġbok. Ħallini nkun fil-qalb immakulata mimli għaqni tiegħek strument f'idejk. Biex kun nista' nagħti l-ebba glorja l-għala. Jekk nara. Ħudni l-ħuna Għassilni fid-demmu l-ilma li joħorġi mill-bustat ta' Ġesu. Ejni biex qatt ma naqta' qalbi mill-għajn tal-nina u l-imħabba tiegħu.
fil-kimjakom immakolata, inti li jem ta' mirina tagħna. Jien ingħaqad miegħek fil-konsagrazzjoni perfetta ta' Ġesu. Kif offra li nnifsu fl-Ispiritu lill-Alla Missija. Għal-ħajja ta' dinja. Amen. Ruħ ta' Kristu Anzi, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu sini, ilma tal-kustat ta' Kristu ħseni, passjoni ta' Kristu salvani, u Ġesu ħajin ismani, fil-pjagi tiegħek tal-ħini, tal-lina għad ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjani, ġewwa dak il-kieħan, x'malax għad-isin tiegħek, nifarek għal-dejjem ta' dejjem. Amen. San Michele Arkanġel, idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen, nassis tax-xitan, irasnu Alla torbuk bil-ħerqa, u inti l-aqwa fost it-tajja tas-sema, idfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan, u l-ispiet żina l-oħra ġerew fit-dinja għat-tefjim tal-irwieħ. Amen. Għandawk li sejrin isimuna dawn it-tlettijiem dan it-tridu, dan it-tlettijiem verament fundamentali tal-fidi tagħna. Nixtieq li kull ġurnata iġġibu xi ħaġa magħkom. Għada ġibu daqsxejn ta' kuxen, mhux biex poġġa bil-qiegħda, imma biex tinsarakom dejk. It-twaqqif tal-Ewkaristija. U nixtieq li f'dan momenti għada narfu iktar il-qima li ġidu nagħtu lill-Ewkaristija. Il-ġimgħa li nkunu sejrin niċċelebraw is-solennità tal-ġimgħa Mqazza. Fid-djar tagħkom ġibu kuċċifess. Preparawh tajjeb dan il-kuċċifess fejn tkunu qegħdin issegħuna. Ħalli mbagħad nkunu nistgħu narfu iktar il-qawwa tas-salib. Għas-sitt il-funzjoni tibda fit-8:30. Nixtieqkom iġibu magħkom ix-xaba biex imbagħad tkunu qegħdin tipparteċipaw magħna fid-dawl ta' Kristu. Kristu li qam u rebaħ. Ftit momenti oħra sejrin ukoll nieħdu sehem l-adorazzjoni. Nirringrazzjawkom ħafna għall-intenzjonijiet li intom qegħdin tibagħtu għal dan il-quddies, kemm l-intenzjonijiet u anke għal min ikun irid nofru l-quddiesa għal xi ħadd mejjed. Ibatuna ħalli għandna nkunu maqudin magħkom f'dan iż-żmien, f'dan it-tabb. Nitolbu. U għalla li tista' kollox, wettaq il-qlub tagħna fit-tama li jint bil-mewt ta' ibnek bħala bniedem. Għad tagħtina l-ħajja ta' dejjem, kif juruna l-misteri qadisa li ċċelebrajna bi Kristu Sidna. Amen.
il-muli ma'kom. Miegħek ukoll. Imbirku l-muli, roddu ħaj l-Alla. Tgħodux tinkweta. Jekk għal-moment ikun qiegħed jinqata'. Intom tafu f'liema ġimgħa qegħdin. U għal-ġimgħa fejn Satana itella rasu. Tibżgħux. Stennew ftit
Ġesu jkun qed jippermetti kollox. Aħna l-importanti li ninaqdu fl-imkien fit-temp. Kif sejrin nagħmlu u ninaqdu miegħek Marija, is-Sultana tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. U f'Ġesu Kristu ibnu wieħed Sidna li kien inkonċebut mill-Ispiritu Santu. Tweled Marija Verġni, bata taħt il-ħaq ta' Ponzju Pilatu, salbuh mietu difnuh. Niżel il-limbu mat-tielet jum għamel belewiet, tara fi-żmiewiet li qed ingħata l-emin tal-Missier li jista' kollox. Min hemm għandu jerġa' jiġi biex jagħmel ħaq minn ħajjin u mejtin. Nemmen fl-Ispiritu Santu, Knisja Mqaddsa Kattolika, fix-xirka tal-qaddisin, il-maħfra tal-nubiet, fil-qawma mill-imwiet, fil-ħajja ta' żmien ġej. Amen. Alla tagħna sma' tagħna li żejna u jaqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina inti omna, għalik isma' tal-btana. Ġesu tweled għalina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi ħafrina d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwer kollha, speċjalment dawn li għandhom bżonn tal-għnina tiegħek. L-ewwel misteru minn ta' glorja tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Amen. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-semejda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, ħafrilna d-nubietna bħalma naħfru l-menuħati għalina. Daħħanix fit-tiġrib, bizdeħlisna mid-deni għamen. Slim għalik, Marija, bi grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, birek il-frota ġufdijak Ġesu. Għaddisa Marija u Manna, tlob għalina mit-tilbi, issaw fis-sija tal-mewtana għamen. Slim għalik, Marija, bi grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, birek il-frota ġufdijak Ġesu. Għaddisa Marija u Manna, tlob għalina mit-tilbi, issaw fis-sija tal-mewtana għamen. Slim għalik, Marija, bi grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, birek il-frota ġufdijak Ġesu. Għaddisa Marija u Manna, tlob għalina mit-tilbi, issaw fis-sija tal-mewtana għamen. Slim għalik, Marija, bi grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, birek il-frota ġufdijak Ġesu. Għaddisa Marija u Manna, tlob għalina mit-tilbi, issaw fis-sija tal-mewtana għamen. Slim għalik, Marija, bi grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, birek il-frota ġufdijak Ġesu. Għaddisa Marija u Manna, tlob għalina mit-tilbi, issaw fis-sija tal-mewtana għamen. Slim għalik, Marija, bi grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, birek il-frota ġufdijak Ġesu. Għaddisa Marija u Manna, tlob għalina mit-tilbi, issaw fis-sija tal-mewtana għamen. Slim għalik, Marija, bi grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, birek il-frota ġufdijak Ġesu. Għaddisa Marija u Manna, tlob għalina mit-tilbi, issaw fis-sija tal-mewtana għamen. Slim għalik, Marija, bi grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, birek il-frota ġufdijak Ġesu. Għaddisa Marija u Manna, tlob għalina mit-tilbi, issaw fis-sija tal-mewtana għamen. Slim għalik, Marija, bi grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, birek il-frota ġufdijak Ġesu. Għaddisa Marija u Manna, tlob għalina mit-tilbi, issaw fis-sija tal-mewtana għamen. Slim għalik, Marija, bi grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, birek il-frota ġufdijak Ġesu. Għaddisa Marija u Manna, tlob għalina mit-tilbi, issaw fis-sija tal-mewtana għamen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issaw dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem għamen. Marija Santissima, urina inti omna, għalik isma' tal-btana. Ġesu tweled għalina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi ħafrilna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment
speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tieni misteru minn ta' glorja ma' ta' Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Sidna Marija, Sinjur tagħna Ġesu Kristu, tal-sama. Missierna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli tritent kif fis-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kull-jum għatina l-lum, frinna n-nubietna, bħalma nafru mill-uħati għalina, daħannix fit tiġrib, iżda l-isna minn teni amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mudejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ċabalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mudejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ċabalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mudejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ċabalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mudejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ċabalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mudejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ċabalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mudejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ċabalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mudejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ċabalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mudejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ċabalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mudejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ċabalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mudejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ċabalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Glorja lill-Missier, lill-Libel u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik jisma tal-tana. Ġesu twilet għalina li tikun bniedem bħalna. Kull ġenna l-irwih kollha, speċjalment dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw it-tielet misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritent kif fis-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kull-jum għatina l-lum, frinna n-nubietna, bħalma nafru minn uħati għalina, daħannix fit tiġrib, iżda nisna minn teni, amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mudejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ċabalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mudejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ċabalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen.
Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien il-bidu issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik jisma t-tantana, u Ġesu tiegħi jaħfrinna l-nubidna, ħarisna minn-nar tal-infern, u l-ġenna l-irbeħ kollha, speċjalment dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw, ġewwa misteru minn tal-glorja, meta sitna Marija ġtimtella s-sema bil-ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatik, ikun li trid kif fis-sema jibda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna n-nubietna, bħalma nafu minnu ħati għalina, daħanix bit-iġrib, zdanisna mid-dini. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla,
tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija ta' mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija ta' mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija ta' mewtana. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu twieled għalina li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna n-nobilna, ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-irbi kollha, speċjalment dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-nina tiegħek. Il-ħamma salaħ il-misteru minn ta' glorja meta Sidna Marija ġiet inkunrata bis-Santissima Trinità, Reġina tas-sema u tal-art. Mis-sieda li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif is-semej ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-menuħati għalina. Daħalniex fit-tiġrib biex deħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bi grazzi li għal-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi li għal-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi li għal-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi li għal-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi li għal-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi li għal-mulej miegħek. Bek inti fost in-nisa, bilek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi li għal-mulej miegħek. Bek inti fost in-nisa, bilek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi li għal-mulej miegħek. Bek inti fost in-nisa, bilek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi li għal-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi li għal-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, Urina inti omna, għalik jisma' talb tagħna. Ġesu twieled għalina li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna n-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-irwek kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-għnina tiegħek. Salve Reġina. Slim għalik Sultana, tal-għnina, ħajjaħlew ta' matana. Slim għalik lek ngħidu għaliex naturufnati li teva. Lilek intniedu, aħna nonfu f'dan il-wit ta' tuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawlina dawk l-għnin tiegħek tal-għnina. Urina wara dan turfnament Ġesu frott birek tal-ġuf tiegħek. U ħanina, u bija, u ħelwa, u frexxina Marija.
Itlob għalina għadisa Alla. biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Skont il-ferma b'sannijiet tal-Papa. Missiena li jinti fis-smawiet, jitqaddis ismek tiġi santnatek, ikun it-tritint kif is-semejda fl-art. Ħobżna ta' kull jum matina l-lum, aħfrinna d-nubietna palma naħfru il-minu ħati għalina. Daħħalniex fit-tiġrib, steħlisna mid-deni. Slim għalik, Marija, bi grazzi mbliħa u lejmijak. Imbirka jinti fost il-nisa, bilek il-frota ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlob għalina mit-timbil, issa u fissija tal-mewtana għanna. Gloria li missier, u l-liben, u l-Ispiritu Santo. Kif kien bil-bidu issa u dejjem, u jibqa dejjem ta' dejjem għamil. Għatijom u li il-mistriħ ta' dejjem, Daw ta' dejjem jiddifuq. jistriħu fis-slim. Għamil, San Giuseppe tal-Qalb Sanfra, tlob għalina. Verġni qabel it-twelid. U Malla tlob għalina. Slim għalik, Marija, bi grazzi mbliħa u lejmijak. Imbirka jinti fost il-nisa, bilek il-frota ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlob għalina mit-timbil, issa u fissija tal-mewtana għamil. Verġni fit-twelid. U Malla tlob għalina. Slim għalik, Marija, bi grazzi mbliħa u lejmijak. Imbirka jinti fost il-nisa, bilek il-frota ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlob għalina mit-timbil, issa u fissija tal-mewtana għamil. Gloria l-Missir li benu l-Ispiritu Santo. Kif kien bil-bidu issa u dejjem, u jibqa dejjem ta' dejjem għamil. Gloria l-Missir li benu u l-Ispiritu Santo. Kif kien bil-bidu issa u dejjem, u jibqa dejjem ta' dejjem għamil. Gloria l-Missir u l-Liben u l-Ispiritu Santo. Kif kien bil-bidu issa u dejjem, u jibqa dejjem ta' dejjem għamil. Litanija tal-Madonna. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu smana, Kristu il-qattal b'tana, Kristu il-qattal b'tana. missier eterna Alla, Ħenna lejna, ibben Alla li bdejt id-dinja, ħenna lejna, Spiritu mqaddes Alla, ħenna lejna, Trinita mqadsa Alla wieħed, ħenna lejna, imqadsa Marija, tlob għalina, imqadsa Alla, tlob għalina, imqadsa xebba ta' xbejbit, tlob għalina, ta' Kristu, tlob għalina, il-Knisja, tlob għalina, tal-grazzja t'Alla, tlob għalina, l-iżjed safja, tlob għalina, l-iżjed nadifa, tlob għalina, muxebba, tlob għalina, bla teba, اطلب علينا li tistħoq l-imħabba, اطلب علينا tal-aġil, اطلب علينا tal-parili tajjeb, اطلب علينا ta' min ħalaqna, اطلب علينا ta' min salvana, اطلب علينا xebba kollok għal, اطلب علينا xebba li tistħoq kull qima, اطلب علينا xebba li tistħoq kull foħrija, اطلب علينا xebba kollok seta, اطلب علينا xebba kollok ħnina, اطلب علينا xebba dejjem marbuta malla, اطلب علينا mera tal-qdusija, اطلب علينا tron tal-jerf, اطلب علينا bidu tal-ferħ tagħna, اطلب علينا amara tal-Ispiritu Santu, اطلب علينا amara ta' kull grazzja, اطلب علينا amara ta' kull tieba, اطلب علينا warda mistika, اطلب علينا tori ta' David, اطلب علينا tori ta' lavorju, اطلب علينا dar ta' dir, اطلب علينا arka ta' rab tal-ġdida, اطلب علينا bib ta' sema, اطلب علينا kewba ta' filgħodu, اطلب علينا saħħa tal-morda, اطلب علينا kien tal-midinbin, اطلب علينا farax tal-imniktin, اطلب علينا għajnuna tal-insara, اطلب علينا sultana tal-anġli, اطلب علينا sultana tal-patriarki, اطلب علينا sultana tal-profeti, اطلب علينا sultana tal-apostli, اطلب علينا sultana tal-martri, اطلب علينا sultana tal-konfessuri, اطلب علينا sultana tal-verġni, اطلب علينا sultana tal-qaddisin kollha, اطلب علينا sultana mnisla minn l-ewwel teba, اطلب علينا sultana mtella s-sema, اطلب علينا sultana tal-Rożarju Mqaddis, اطلب علينا sultana tal-familja, اطلب علينا sultana tal-paċi, اطلب علينا ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja, حافظنا لتربوك ملاك ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja, اسمعنا لتربوك ملاك ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja. هنا لينا Nitolbu. O Alla, int li rrit li ma tħabbira tal-anġlu,
li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni Mqazza Marija. Għatina li tolbuk lilla l-istqarruha u mmalla li nkunu mejjuna bit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. Qabel ma sejrin nagħlqu dan it-talab tagħna, infakkarkom għada li naqdu fil-qudisa tas-6:30. Imma mbagħad fl-10 sas-sija nkunu fuq it-television shake fejn nkunu qegħdin nagħmlu adorazzjoni. Hekk xiera li naqdu ftit ma' Ġesu f'dan il-lejl daqshekk qaddiż. Mulej Ġesu nitlobbok. Itfa' l-barka tiegħek. Dik il-barka li inti tagħti f'din il-ġimgħa mqazza. F'dawn il-jiem. Barkiet ta' konversjonijiet. Barkiet ta' paċi. Barkiet ta' saħħa. Barkiet ta' dawk li qed imutu biex ma jdumux ma jiġu għalejk. Assament il-barkiet tiegħek Mulej. Għandna naftaw kollox fidejk. Nitlob. U għandna li b'dan is-sakrament tal-ħaġa. Ħallejtilna tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nimmu misteru tal-ġissem u d-dem tiegħek. Qed nħossu fina bla qiegħda. Dak li riflettilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien ikun imbirek Alla. Birek li sem għaddes tiegħu. Birek Ġesu Kristu veru Alla u veru blieda. Birek li sem ta' Ġesu. Birek għal-qalb imqazza tiegħu. Birek it-tema żiż tiegħu. Birek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Altar. Birek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Birek għal-birom Alla Marija Santissima. Birka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha. Birek it-tlob glorjuż tagħha fis-sema. Birek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Birek San Giuseppe Arus Kassissmu tagħha. Birek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. Faħru Mulej intom ġnus kollha. Seffuħa popli kollha. Għax kbira jitjubitu magħna. Kelmet il-Mulej tkun għaddejjem. Glorja l-Missir li ben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-Mulej magħkom. Miegħu. Iberekkom Alla li jista' kollox. Missir u li ben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru għexu fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħajja l-għajja. Il-li ta'